Fil-Mosta kollox jinsab lest biex il-ħadd fl-10:09 ta' filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jindirizza attività politika li se ssir fil-parkeġġ ta' ħdejn ir-Rotunda. U lejn din l-attività fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna li waqt din l-attività politika tal-ħadd fil-Mosta se jitħabbru aktar proposti li se jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies u jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Se nkunu qegħdin anke inħabbru żewġ miżuri oħrajn li għandna ippreparati għan-nies. Inkomplu nuru il-pjan tagħna fil-qasam tal-edukazzjoni, fil-qasam tal-ekonomija, fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tas-saħħa mentali, fil-qasam tal-kostruzzjoni, fil-qasam tal-investimenti, tat-teknoloġija, tal-innovazzjoni. Dan huwa li għandna bżonn nagħmlu. Bernard Grech kompla billi jagħmel referenza għal diversi skandli li ħarġu fl-aħħar jiem mill-kamp tal-Partit Laburista u saħaq li għall-kontlarju ta' dan, gvern ġdid nazzjonalista se jara li jagħmel il-ġid sabiex igawdi l-pajjiż kollu. Maħniex l-istess. Dawn huma persuni li daħlu fil-politika biex jistanew u aħna għandna politiċi, persuni illi daħlu fil-politika għaliex huma jemnu l-ewwel ħaġa li għandhom storja speċjali f'ħajjithom li tikkonvinċihom li l-politika tista' tagħmel il-ġid. U t-tieni għaliex jixtiequ b'qalb kbira li jagħmlu l-ġid lil pajjiżhom u lil poplu tiegħu. Bernard Grech tenna li l-futur ta' dan il-pajjiż irriduh f'idejn żgħażagħ sinċiri, integri u onesti, ħalli nagħtu tama bl-onestà u bis-serjetà u mhux billi nagħtu stampa falsa. Nuru lin-nies u hekk qegħdin nagħmlu u hekk se nkompli nagħmel għada fejn hija triq li dal-pajjiż għandu bżonn jimxi fiha biex jerġa' jikseb id-dinjità l-isem imma wkoll il-ġid illi jixraqlu u li kulħadd nixtiequ illi jkollu. F'din intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal messaġġ b'saħħtu sabiex kull wieħed u waħda minna ikun parti mill-bidla li Malta għandha bżonn. Ejja għada, merħba fil-familja tagħna, kunu parti mill-bidla, kunu parti minn dan il-partit, kunu parti minn din il-mixja li dan il-pajjiż flimkien nistgħu nagħmluh pajjiż aħjar għalik, għal uliedek, għall-eżis tiegħek. Jiena miegħek nixtieq u rrid u determinat li nagħmlu din il-bidla. Desiree Grech, Net News.